f'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Mela, Calamita ikompli iktar mistednin mhux l-ewwel darba, però illi il-Communications Manager ħanajtek tal-Fondazzjoni Lob Responsabbli Kane Said qiegħed magħna hawnhekk fl-istudios ma nofsinhar tajjeb lilek. Nsellimlek Tiziana u nsellem lit-tim kollu wara Calamita. Ekku, kull darba li tiġi Kane nitkellmu fuq lob, forsi vizzju, naraw naqra s-sitwazzjoni xi tkun, eċċetera, imma dejjem ikun hemm mistoqsijiet illi forsi ma nkunux tkellimna dwarhom sewwa. Ekku. Ħanibda bl-ewwel waħda jiena. X'inhuma l-modi kif persuna għandha tikkontrolla l-imġiba tagħha jew fejn jidħol il-lob tal-azzard? Ekku, mela, għall-ewwel mistoqsija tiegħek Tiziana importanti immens li naqbdu l-attività tal-lob tal-azzard. U nieħdu żewġ sitwazzjonijiet. Jiġifieri, għandna sitwazzjoni fejn il-lob tal-azzard dak li bl-Ingliż insejħulu gambling ikun qiegħed joħloq problematiċi fil-persuna. Ikun qed joħloq inkwiet, disbilanċ bejn l-attività u l-ħajja personali tal-individwu fejn hemmhekk ikollna normalment il-problema tal-patoloġija, tal-vizzju. Imbagħad għandek is-sitwazzjoni l-oħra fejn il-lob tal-azzard ma jkun qed joħloq l-ebda inkwiet. F'dik is-sitwazzjoni il-persuna tkun qed tapplika l-attività b'mod ta' divertiment, b'mod ta' rikreazzjoni. U hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Mela, f'dik is-sitwazzjoni ta' rikreazzjoni il-persuna xorta għandha iżżomm f'moħħha li tagħmel kontroll. Sewwa. Mela, għandek il-kontroll li dejjem nirrepetih jiena ta' ħin u l-kontroll tal-budget, tal-flus. Allura persuna nemmen li il-persuna li tiddelitta f'din l-attività tal-lob tal-azzard b'mod ta' rikreazzjoni, nerġa' nirrepeti b'mod ta' divertiment, għandha tagħmel daqsxejn ta' pjan, Tiziana. U tniżżel daqsxejn il-limitu ta' flus li hija għandha tonfoq u il-limitu ta' ħin li hija għandha tqatta'. Hemmhekk fejn il-persuna tattwa l-attività bħala rikreazzjoni. Jekk il-persuna tkun sfortunatament daħlet f'bir blaqieħ nistgħu ngħidu f'saram li l-attività tal-lob tal-azzard tkun qed toħloq problematiċi anke finanzjarji, hemmhekk hemm modi totalment differenti. Hemmhekk il-persuna trid tipprevjeni. Meta jiġuha ħsibijiet ta' kilba għall-lob tal-azzard għaliex normalment f'dak l-istadju l-lob tal-azzard jibda jieħu over attivitajiet oħrajn importanti, il-persuna trid tipprevjeni. Jiġifieri kif jiġu ħsibijiet tal-lob tmur l-alternattiva. Jekk tkun f'post jew tkun ippjanata li sejra f'post fejn ħajkun hemm ċertu lob tal-azzard għaddej anke in the background, kemm jista' jkun tevithom. Hemmhekk il-persuna tkun qiegħda tipprevjeni. Barra minn hekk is-support Tiziana importanti immens. Is-support tal-familja hija nfittxuha u s-support professjonali li tipprovdi s-soċjetà. Jiena kont se ngħidlek għax daw ma kollha pariri sewja tajbin aħna ngħidu isma' għamel hekk. Imma mhux kulħadd ikun kapaċi jinduna. Ekku. Fatti kont ngħidlek min għandu vera l-problema, sewwa dak u l-vizzju wara kollox li inti m'intix qed tinduna x'inti tagħmel jew qed tibqa' tagħmilha. Ekku. Sewwa hemm x'sinjali juru biex għax daw affettwati n-nies ta' madwarhom ukoll. Naħseb illi inti semmejt il-familja. So il-familja trid tgħin biex il-persuna jibda jsir konxju. Il-vizzju tal-lob tal-azzard
antipat kummens, f'liema sens. Li inti l-unika vizzju li ma jipprovdilekx reazzjoni fiżika. Sewwa. Iġifieri l-persuni tal-madwar jekk inti għal-ħares qatt tbati mill-vizzju ta' droga, tbati mill-vizzju tat-tipjib, tbati mill-vizzju tal-alkohol, inti ħajkollok riperkussjonijiet fiżiċi li se tagħmel aktar faċli għal persuni tal-madwar li jindunaw li l-maħbub jew maħbuba tagħha għaddej minn saram. Sfortunatament, il-vizzju tal-lob tal-azzard ma jipprovdix dawk ir-riperkussjonijiet fiżiċi. Allura ħafna aktar diffiċli biex il-persuni tal-madwar jindunaw bis-saram li jkun għaddej il-persuna l-maħbub jew il-maħbuba tagħhom. Normalment aktar ma jgħaddi żmien ikun hemm diffikultajiet finanzjarji, jiġifieri jridu niftħu għajnejna għall-andament finanzjarju tal-familja. Check. Irridu niftħu għajnejna jekk ikun hemm xi warning signs, xi sinjali min-naħa tal-banek, f'accounts, joint accounts, etc. ċekkijiet jibbawnsjaw, ma jibbawnsjawx, etc. Jridu noqogħdu b'sebgħinejn. U l-bank ħajafża fis-sens mhux se jkun jaf, imma barra mill-reperkussjonijiet finanzjarji ma rridux neħbew wara subajna, inti tinduna jekk il-maħbub tiegħek qiegħed jikdiblek aktar mis-soltu. Jekk mhux jagħti importanza lilek u lil uliedkom pas-soltu. Jiġifieri tkunu fejn tkunu tinduna li l-moħħ tal-persuna ma jkunx qiegħed hemm. L-attenzjoni fuq il-post tax-xogħol tintilef kompletament mill-lob tal-azzard isir waqt il-break tax-xogħol. Jiġifieri mhux din interessanti, mhux il-persuni il-maħbubin biss taħt l-istess saqaf, anke xi kultant il-kollegi fuq ix-xogħol. Veru. Anke l-imgħallem. Jiġifieri ikun hemm dawk is-snippets, dawk is-sinjali żgħar li xi kultant tajjeb li nissoċjalizzaw ftit aktar mis-soltu, nitbiedu daqsxejn aktar mir-rutini familjari, rutini tax-xogħol biex jekk hemm bżonn noħorġu ngħidu kelma mal-persuna biex naraw x'inhu għaddej. Affarijiet li ma jkunux tas-soltu, ikun hemm xi stramberiji. Għaliex il-komunikazzjoni kif jgħidu bl-Ingliż communication is key. Jiġifieri tipprova tieħu mill-moħħ tal-individwu u tipprovdi s-support bil-limitazzjonijiet kollha tiegħek. U diġà pass kbir illi l-persuna tkun tixtieq titkellem għax mhijiex daqshekk faċli. Aħna infatti fuq l-screens tagħna qed taraw in-numri, qed taraw il-helpline tal-fondazzjoni. Jiena dejjem inħeġġeġ anke meta jkun hawn inti kejn. ċemplu u staqsu mistoqsijiet, tkellmu, ħadd mhu se jgħidlek tini jismek wajd li fejn toqgħod, imma li inti taqbad it-telefon jew sibt il-kollega tax-xogħol, jew sibt il-ċat minn tal-familja u għad isma' għandi bżonn nitkellem. Naħseb dik hija l-ewwel pass illi l-persuna diġà qed tgħin lilha nnifisha kejn. Sewwa qed tgħid Tiziana, ara, meta inti tkun qed tatwa l-attività b'mod ta' rikreazzjoni, inti għandek il-limits tiegħek. Kif tħoss li dawk il-limits wasalt fix-xifer u nqabżu, inti tkun kuraġġuż biżżejjed li tqum minn fuq dik il-mejda tal-logħob u tgħid uj, daqshekk, għax inkella issa hemm il-ħajja privata tiegħi fin-nofs. Hemm uliedi fin-nofs, hemm il-ħajja matrimonjali tiegħi fin-nofs. Barra minn hekk, jekk inti nerġa' ngħid sfortunatament għax mhux kull min jilgħab il-logħob tal-azzard jaqa' fil-problemi, imma jekk inti waqgħet fil-problemi, tkun ta' gazz biżżejjed biex kif qed tgħid inti tirrealizza li għandek problema u tirrealizza li għandek bżonn is-support. L-aktar żewġ passi diffiċli sewwa qed tgħid
U kif il-persuna jagħmilhom ikun beda triq, ikun beda it-triq tal-irkupru, triq li hija mħarbta li mhux faċli. Normalment persuna jista' jagħti il-każ li jaqa' f'dak li ngħidulu relapse, jiġifieri jkun għaddej tajjeb u sfortunatament jerġa' jaqa'. Imma każijiet ta' suċċess hemm u hemm ħafna. Jiġifieri the light at the end of the tunnel qiegħda hemmhekk u rridu nkunu ta' gazz biżżejjed biex naqilbu l-folja ta' ħajjitna għal pożittiv. Allura iva hemm il-helpline 1777 il-konfidenzjalità hija assoluta. Inħeġġeġ lil kull min l-attività tal-lob tal-azzard qed tniġġiżlu kemm xejn il-kuxjenza qiegħed jagħtiha tikk aktar importanza milli timmerita, qiegħed jaljena ruħu dejjem bit-tama li jkun f'pożizzjoni aħjar f'ħajtu. Il-flus tittaħdem għalihom. Il-flus ma jiġux mix-xejn, l-attività ta' rikreazzjoni u divertiment qiegħdem biex inti tissoċjalizza u tirrilassa, imma il-problematiċi rridu nżommuhom f'moħħna. Allura, jekk inti għaddej mill-problemi tixtieq titkellem, ċempel 1777 staff imħarreġ sena sħiħa se nisimgħu il-karba tiegħek jew il-karba ta' dawk viċin tiegħek. Anke l-persuni tal-madwar Tizzjan għandhom bżonn is-support, ġifieri rridu nżommu moħħna miftuħ. ċemplu 24 siegħa miftuħin kuljum u aħna bil-limitazzjonijiet kollha tagħna naħdmu ma' entitajiet diversi, Setqa, Caritas, qegħdin hemm biex nagħtu s-support bl-aħjar mod li nistgħu. Proset 1777 inkella f'kull pjattaforma nistgħu ngħidu online ngħidlek Facebook, Iva wkoll Tizzjana. Dak li jkun anke li għandu aċċess għall accounts tiegħu. Anke l-persuna li ma tħossix komda saħansitra. Esattament. Issemma leħena. Yes, hemm dik l-option through il-website tagħna mniżla fuq l-iskrin tagħkom, idħlu fiċ-chat line u għamlu kuntatt u nissapportjawkom bl-aħjar mod. Ekku, aħna maħniex qed nitkellmu dwar jennaf darba fil-ġimgħa, ħadna biljett, qed nittantaw xortina, maħniex qed ngħidu li hekk ħażin. Infatti kien dejjem isemmi il-lob eċċessiv li ma jispiċċa qatli l-ħin kollu li qed jaffettwalna moħħna ħanajtek, il-ħsieb tagħna li normalment meta xi ħadd jitkellem mbagħad isa l-bozza tixal u ngħidu isma' irridu npoġġu bil-qeda u nitkellmu. Jien m'iniex l-espert. Kien issa jitkellem ħafna aħjar minni, imma naħseb li f'ħafna każijiet wieħed li jagħmel pass u li hija l-iktar ħaġa diffiċli jasal għandkom għand il-fondazzjoni fejn intom hemmhekk żgur illi se tkunu qegħdin tiggwidaw bl-aħjar mod possibbli. Ekku. L-importanti li l-persuna titkellem, il-persuna tikkomunika, għax minn hemmhekk ikun sar pass importanti ħafna. Nerġa' ngħid, il-perkors huwa twil, il-proċess huwa ma nistax ngħid huwa faċli, imma bil-gazz tal-persuna kollox huwa possibbli Tizzjana. Proset. Grazzi ħafna kejn lilek, komplament tal-ħidma it-tajba lilek. Aħna se mmorru għal telebejħ, intom tistgħu tiggwadanjaw b'ħafna skonti